Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li s-sens ta' stat iridu nżommuh kontinwament biex inkunu nistgħu nilqgħu għall-isfidi ekonomiċi u soċjali li se jkun qed jiffaċċja pajjiżna. Joseph Muscat qal dan waqt it-tnedija tat-tema tal-ewwel kungress tax-xorta tiegħu f'pajjiżna li se jkun qed ilaqgħa l-Partit Laburista f'Settembru li ġej. Ma jinteressana fil-futur li għaqad, jinteressana fuq il-punt illi hemm ħafna sfidi fil-futur li rridu nħarsu lehom bħala nazzjon wieħed. Minkejja li l-moviment qed jilqa' persuni passat differenti għal il-mexxej Laburista, il-futur se jkun qed jitfana fi triq waħda, it-triq tal-progress u l-libertà biex insiru l-aqwa fl-Ewropa. Qal li l-Kungress se jservi teżerċizzju eċitanti li fih il-bibien tal-Partit Laburista jinfetħu beraħ biex jilqa' opinjonijiet kontrastanti. Opinjonijiet li waslu għal sinerġija ta' ideat li eventwalment jiġu maġuna fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Futur li jaqadna hija tema tal-Kungress li se jkun titella il-Partit Laburista x-xahar id-dieħel. Kungress li l-qofol tiegħu jintlaħaq b'mass meeting indirizzat mill-mexxej Laburista Joseph Muscat nhar 22 ta' Settembru illi ġej. Waqt din il-konferenza tal-aħbarijiet il-President tal-Partit Laburista Stefan Zrinzo Azzopardi qal li l-mass meeting jibda wara nofsinhar u jibqa' sejjer sa filgħaxija. Qal li din l-istedina hija miftuħa l-familji Maltin Wawċin taħt lajta ta' futur li jaqadna. Il-Partit Laburista li madwarhom bena moviment huwa magħmul minn nies li iktar interessati kif se nfasslu futur għal-jom il-koll, irrispettivament minn dak li huwa il-passat tagħhom. Il-passat ta' pajjiżna ġieli feridna, ġieli daħħalna f'argumenti li forsi stajna evitajna, però aħna nemmnu li l-futur ta' pajjiżna għandu jkun wieħed li jaqgħad u matul dan il-Kungress permezz tat-temi li se nkunu qegħdin niddiskutu flimkien mal-membri tal-partit se jkollna l-opportunità li flimkien infissru, nfasslu kif nagħmlu futur li jaqgħadna. Waqt il-Kungress il-membri tal-Partit Laburista se jkollhom l-opportunità li jipparteċipaw u jaqsmu l-idejat tagħhom dwar oqsma differenti fosthom il-futur tan-negozju u l-kummerċ, il-futur ta' għawdex, is-saħħa, il-familja, ix-xogħol, l-ambjent, soċjetà ġusta u l-opportunitajiet għaż-żgħażagħ.